Iż-żieda fil-budget tas-sena d-dieħla fl-istipendji se tkun ta' 15%, investiment ta' 6 miljun euro fil-bwiet taż-żgħażagħ. Dan żied il-Prim Ministru Robert Abela u għal-mod kif pajjiż jappoġġja lill-istudenti u żgħażagħ fil-vjaġġ edukattiv tagħhom ħalli jkunu f'pożizzjoni jaħtfu l-aqwa opportunitajiet li qed jinħolqu f'Malta. Il-Prim Ministru Abela kien qed iżur il-Giovanni Kurmi Higher Secondary fin-Naxxar u qal li żgħażagħ huma l-katalisti u se jkomplu jsibu pajjiż magħhom. Dr. Abela qal li dan l-appoġġ ta' tisħiħ fl-istipendji huwa parti dak tal-għotja sa' 1500 euro fuq 3 snin lill-ġenituri tal-istudenti li komplew jistudjaw wara s-sekondarja. Il-Prim Ministru, akkumpanjat mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima, qal li l-pajjiż irid jibqa' jinvesti fl-edukazzjoni biex iż-żgħażagħ jieħdu l-aqwa opportunitajiet ekonomiċi mhux iżjed biex isibu xogħol imma biex jaqbdu karriera ta' kwalità li trendi. Ma l-istudenti il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-importanza tal-attiviżmu tagħhom bħala vuċi żagħżugħa li hija importanti biex pajjiżna jkompli jimxi l qudiem. Hawn issemma il-Youth Advisory Forum, forma ta' kabinett ta' żgħażagħ fejn l-eżekuttiv tal-pajjiż jiddiskuti temi importanti maż-żgħażagħ. Preżentament hemm 1300 student u studenta jattendu l-Giovanni Kurmi Higher Secondary fejn jistudjaw biex jiksbu ċ-ċertifikat tal-matrikola u jidħlu fosthom fl-Università ta' Malta. F'din l-istituzzjoni postsekondarja jattendu wkoll studenti għal programm GEM 16+ li jgħin studenti jiksbu ċertifikat f'livell 3 biex ikomplu bil-vjaġġ edukattiv tagħhom wara l-edukazzjoni obbligatorja.